Wara li d-difiża temmet l-argumenti tagħha fil-kontro replika waqt il-ġuri tal-erba' rġiel akkużati bl-involviment tagħhom fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u tal-avukat Karmel Kirkop, l-imħallef Edwina Grima bdiet tindirizza lill-ġurati qabel li tibagħthom biex jiddeliberaw il-verdett. L-imħallef apparti li ringrazzjathom għax-xogħol tagħhom wissiethom kontra l-preġudizzju u biex joqogħdu fuq dak li semgħu fl-awla. Il-messaġġ tagħha kien ċar: intom imħallfin bħali hawn, intom mhux qegħdin hawn biex tiġġudikaw lill-vittmi, ċerta li smajtu ħafna u rajtu ħafna fuq il-medja dwar dawn iż-żewġ omiċidji, imma dak tridu tħalluh warajkom u tiddeċiedu fuq dak li smajtu fil-ġuri biss. Fil-ġuri li ilu għaddej sa mill-24 ta' April li għadda hemm akkużati l-aħwa Adrian u Roberta Gius magħrufin bħala tal-Maksar, kif ukoll Jamie Vella u George De Giorgio li qed jaffaċċjaw akkużi differenti b'rabta mal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u tal-avukat Karmel Kirkop. Kirkop kien inqatel fit-8 ta' Ottubru tal-2015 fil-waqt li Daphne Caruana Galizia kienet inqatlet fis-16 ta' Ottubru tal-2017. Adrian Gius huwa akkużat li kummissjona l-attakk fuq l-avukat bil-prosekuturi allegaw li twettaq bil-kompliċità ta' ħoħ Robert flimkien ma' Vella u De Giorgio. Roberta Gius u George De Giorgio magħruf bħala iċ-Ċiniż huma akkużati li provdew il-bomba fl-assassinju ta' Caruana Galizia. L-irġiel kollha qed iwieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjubin kontrihom. L-imħallef Edwina Grima spjegat lil ġurati dwar il-kompitu tagħhom fejn kontra is-soltu ma jridu jiġġudikaw fuq żewġ omiċidji, prattikament żewġ każijiet u li wieħed m'għandux jaqsam mal-ieħor. Allura jridu joqogħdu b'sebgħinejn għal meta jaslu għal ġudizzju tagħhom. L-imħallef insistiet li dan huwa kompitu wiebes fejn il-provi jridu jittieħdu skont il-liġi. Hija qalet li kull persuna hija preżunta innoċenti sakemm tiġi ġġudikata, jiġifieri sal-mument li jiġi stabilit il-verdett. Il-pis tal-provi huwa fidejn il-prosekuzzjoni. L-akkużat m'għandu l-ebda dmir li jipprova xi ħaġa u li kull dubju għandu jkun favur l-akkużat. Sa dan it-tant, ġurat partikolari kellu jiġi sostitwit wara li ħassu ma jiflaħx tard it-tnejn wara nofsinhar.